ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru illi bejn April u Ġunju illi għadda, it-turisti li qagħdu fil-postijiet turistiċi żdiedu b'aktar minn 3%. Fl-istess perjodu l-ammont tal-jili li qattaw it-turisti f'dawn il-postijiet laħqu l-1,300,000 lejl. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li aktar minn 575,000 turist għadu f'dawn il-postijiet u bejniethom għadu medja ta' 5 stiljili. Iċ-ċifri wkoll juru illi l-użu tas-sodod kien ta' kważi 74%, tnaqqis marġinali ta' 1.3 punti perċentwali meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena illi għaddiet. L-NSO żied jgħid illi fl-ewwel nofs tas-sena l-ammont ta' viżitaturi f'dawn l-akkomodazzjonijiet laħħaq kważi id-950,000 viżitatur u baqgħu fl-istess silma tas-sena illi għaddiet. Fl-istess waqt l-ammont tal-jili laħqu kważi l-4,500,000 lejl. F'Ġunju li għadda kien hemm aktar minn 216 post ta' akkomodazzjoni illi bejniethom kellhom disponibbli aktar minn 18,000 sodda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.